Nħagġu zisti, u speċjali likom li forsi ġejtu hawnhekk l-ewwel darba jew milkomx tiġu. Hekk huwa importanti ħafna kif dejjem insisti li nitolbu għal bżonnijiet tar-rajja spiritwali tagħna, l-isfijiet tagħna anke biex il-mulejja tiegħhom l-erf tiegħu kif għandhom dejjem imexxu il-poplu tal-Alla f'Malta u f'Għawdex u anke li jagħtihom id-dawl ħalli anke jiena narfu dejjem aktar dak li qed jiġri hawnhekk. Taf hija responsabilità tal-isqof tal-post illi hu fil-kuxjenza tiegħu quddiem Alla li tidawwal il-poplu tal-Alla dwar dariet tal-Madonna meta dawn ikun qed jingħad li qed inisseħħu. U l-importanti ħafna li aħna nitolbu minn qalb eżistijej għall-isfijiet tagħna. Hekk it-tieni ħaġa li xtaq ngħidilkom hija din mhux hekk sabni persuna. Għallina nsiba diffiċli hemm f'dariet tal-Madonna. Meta l-Madonna titkellem dwarha, għalli aħna l-Madonna ma nafuhiex illi toħodna dejjem minn Ġesu. Għalli kif tisma' b'dariet u l-Madonna titkellem dwarha fid-dariet. Għallina tħawwadni din il-ħaġa. U xtaqt naqsam magħkom anke fid-dawl ta' dan il-messaġġ li nistema' llejla. Għaliex jista' jkun hemm min ma jkunx qed jifhem eżattament allura jitħawwad u taħwit m'għandix nambuh. Eżisti jgħid, il-Madonna għandha rol partikolari ħafna fil-ħajja tagħna bħala nsara fil-Knisja. Ġesu fuq is-salib kienu stess li ħadna għand il-Madonna. Ġesu fil-Vanġelu kellimna dwar Marija. Ma kellimniex biss dwar il-Missier, però kellimna wkoll dwar il-Madonna. L-unika ħaġa li Ġesu qalilna dwar il-Madonna hija li jomna. Meta fuq is-salib idur li San Ġwan id-dixxiplu maħbub u jgħidlu hawn hi ommok. Mela Ġesu stess eżisti jgħid jitkellem dwar Marija, mela mhux biss il-Madonna toħodna Ġesu, imma huwa wkoll li Ġesu jieħodna għand Marija. Tifmuha din? Tifmuha? Iva u le? Ċara? Tajjeb. Il-Madonna fid-deriet tagħha eżisti jgħid, f'diversi deriet tagħha anzi, titkellem dwar dan ir-row tagħha ta' omm li Kristu stess ta' fil-Knisja. Per eżempju, fid-deriet tagħha ġewwa Fatima, il-Madonna titkellem dwar li Alla jrid iwaqqaf devozzjoni li qalb immakulata tagħha, mela qed titkellem dwarha u madariet approvati mill-Knisja. Ġewwa Lourdes, per eżempju, Madonna titkellem dwarha bħala l-Immakulata Konċezzjoni, hija di oħra approvata mill-Knisja. Ġifieri m'hemm xejn ħanejdu hekk ta' barra minn hawn jew għax jekk xi deriet il-Madonna titkellem dwarha anfisha, jiġifieri dawk mhumiex veri. Xejn dan. Il-Madonna hija omm u tiġi tkellimna dwarha bħalhom ukoll meta bina Ġesu jippermetti din il-ħaġa. Importanti tistej li aħna nifhmuha din, il-Madonna hija omna. U rridu nilqgħuha bħalomna. Il-Madonna mhijiex optional fil-ħajja tagħna. U b'xi mod aħna rridu nkunu bħal Ġesu illi n-nies infakruhom li għandhom omm bħala nsara. Irridu nfakru xulxin bħala knisja li għandna omm. Xi drabi jista' jiġri illi l-Madonna ntuha l-ġenb. Certament il-Madonna qatt ma ħatuħu post Ġesu. Però laqqas għandna ntuha l-ġenb eżisti jgħid. Għaliex Ġesu stess ta' rwol partikolari bħalhom. U aħna rridu nilqgħuha, nirrikonoxxuha u ngħinu lill-ħaddieħor jiskopri li għandu omm fis-sema. U allura eżisti jgħid, illum jew ninżlu minn hawnhekk b'dan il-sentiment ħa ngħidlek fil-qalb tagħna li jien għandi omm. Anke jekk l-om tiegħek ta' dill-art ma ħabbitikx. Anke jekk l-om tiegħek ta' dill-art għandek problemi magħha. Marija ommok u tħobbok. Marija eżistiet ġibruha magħna bħal kull omm. Fil-veru sens tal-kelma. Li tindukrana, tuħsibna, tiftħilna għajnejna, tħarisna, tipproteġina. Dan hu dak li qed tagħmel bid-deriet tagħha fl-istorja tal-Knisja. Kemm ilha l-Knisja dawn 2000 sena. Fl-interventi tagħha Marija dejjem tiġi tipproteġi min dik l-omm illi għax hija omm hija akbar minnu li jidha u tara fil-bot u tara l-bina li qed jiġri falqa u hemm ċans li jaġu xi bil. Min dik l-omm li ma tibdix tajjat u twerżaq u tiġri warajh u nsommu milli hija. Dak li tagħmel Marija bid-deriet tagħha meta tara d-dinja fil-periklu issemma li ħina kif qal Ġwanni Pawlu t-tieni fl-ittra tiegħu dwar ir-Rużarju. Marija semma li ħina eżisti jgħid. Hekk tagħmel fid-dinja, ċertament ikun hemm minn dan il-leħen li tifgaħ
għaliex jew ma jemminx li għandhom, jew ma jemminx li għandhom li tħobbu daqshekk li ta' tikasu. U allura jeżisti aħna importanti li l-karba tal-omm nisimgħuha fil-ħajja tagħna bħala nsara. Faċilment li aħna f'ħajjitna nħossuna f'deżert jeżisti. Id-deżert huwa l-mument meta inti tħoss in-nixfa, però l-mument meta inti se jkollok taffaċċja anke l-iskorpjuni. L-annimali jistgħu jsibu hemmhekk. Li huwa simbolu tax-xitan fil-ħajja tagħna jeżisti. Li meta ngħaddu mill-momenti fejn aħna nħossu jew nimmulej mhux daqshekk qrib tagħna, jew nħossuna tant toqol fil-Marti u f'daqqa waħda ġiet sħaba sewda fuq ħajjitna, huwa dan id-deżert tal-ħajja. Hemmhekk eżisti rridu nikbru fl-qatt tagħna l-Ġesu. Meta nħossu jinħeba rridu nkunu ktar azzjonali ħbieb. Fl-istess ħin ikunu konxi li x-xitan jipprova jattakkana. Ġesu huwa r-rajt tajjeb li jipproteġina minnu, huwa r-rajt tajjeb li jagħtina ħajtu lilu nnifsu fl-Ewkaristija u jdaħħalna fil-maqjel tiegħu li hija l-Knisja. U allura importanti li tinżlu minn hawnhekk brabta ikbar qed iskuti mal-Knisja, brabt iktar mal-parroċċa tagħkom, brabt iktar mal-komunitajiet tagħkom. Li tkunu nsara tassu impenjati fil-Knisja tal-lum, ħalli twaslu aktar nies, ħalli fid-deżert tal-ħajja jiskopru rajt tajjeb il-Mulej Ġesu. Dawk minnkom li għandhom xi esperjenza li jixtiequ jaqsmu magħna eżistijiet f'daw il-ġrajiet li qed jiġru hawn, inħeġġiġkom sabiex tavviċinaw il-Ġonatan u jagħtikom karta posta u timlewha. Il-Mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Eħe, xtaqt nafżakom din ħaġa żgħira. Jekk ikun hawn xi ħadd qed ibeħ xi ħaġa, mhux imqabbad minna. Law fuq u laqsem isfel. Jiġifieri ħadd mhu mqabbad minna jew isimna li jbih xejn. Fentuni, jux? Ok, il-lejli tajjeb.